Waqt li ħabbar iżjed proposti bħala parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Int Malta il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna bl-enfasi tkun fuq il-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella tenna li m'hemmx benessere jekk ma ninvestux direttament fin-nies. Fil-fatt waqt konferenza flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u d-Deputata Remuna Attart, il-Prim Ministru ħabbar li kull ħaddiem Malti u Għawċi se jibda jingħata bonus ta' 1,000 euro kull sena. Din l-istess miżura tapplika wkoll għal ħaddiema kollha li għandhom dħul annwali ekwivalenti għal paga minima u anke dawk li jaħdmu part-time u jaqbżu dan l-ammont. Dak kollha illi jaħdmu full-time ser jibbenefikaw minn bonus ta' 1,000 euro fis-sena. Dak kollha illi jaħdmu. Din tapplika wkoll għal dawk illi għandhom dħul annwali tapplika għal dawk li għandhom dħul annwali ekwivalenti għal paga minima nazzjonali jew il-fuq minna naturalment, inkluż min jaħdem part-time u jaqbes dan l-ammont tal-paga minima nazzjonali. Għal ħaddiema li jaħdmu part-time u għandhom dħul annwali ta' inqas minn 12,000 euro fis-sena se jirċievu bonus pro rata li ma jkunx inqas minn 500 euro. Hawn intqal li fl-aħħar snin saru diversi miżuri li jinċentivaw lil ħaddiema fosthom l-akbar tax cut fl-istorja, però issa din it-tielet qotja se tkun qed tagħti 200 miljun euro u għalhekk fi spazju ta' ftit snin se jkunu tħallew fil-bwiet tan-nies mal-500 miljun euro. Sa dan it-tant il-Prim Ministru ħabbar ukoll it-tnaqqis fit-taxxa għan-negozji fejn kumpaniji żgħar u medji se jibdew jiġu ntaxxati brata ta' 25% flok 35%. Ġie spjegat li dawn il-kumpaniji jridu jħadmu persuni f'Malta biex jibbenefikaw minn din il-miżura. Ir-rata ta' taxxa tal-kumpaniji magħrufa wkoll bħala il-corporate tax rate se tkun qiegħda tonqos minn 35% għal 25% għal dak il-kumpaniji illi għandhom turnover annwu ta' €1,000,000 jew anqas. Dr. Bella sostna li dan il-pass u maħsub biex jgħin in-negozji żgħar u medji jkomplu jinvestu, joħolqu aktar impjiegi u jsaħħu l-kompetittività tagħhom fis-suq. Ġie spjegat li ma' 13,000 kumpanija jistgħu jibbenefikaw minn din il-miżura li tiswa 230 miljun euro. Il-Prim Ministru temm jisħaq li l-Gvern irid ekonomija li tkompli tikber, iżda fl-istess waqt il-benefiċċji tagħha jinħassu direttament minn dawk li jaħdmu u jinvestu fil-pajjiż. Il-ħtieġa tal-kompetenza ekonomika, il-ħtieġa tal-amministrazzjoni diligenti u waqlija tal-finanzi tal-pajjiż, il-kompetenza fl-aktar setturi kruċjali u l-kredibilità bħal dak tal-enerġija, ħalli niksbu dejjem aktar minn dak li ksibna sal-lum. Għalhekk, Int Malta, il-ħolma tiegħek.